l-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum il-mexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob li l-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti tħobb is-safa u trodduna mill-ġdid jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qlub tagħna u ħeġġiġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex inkunu qawwija fil-fidi u ħabbrika fl-emil it-tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek janxu jsaltana fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u tidbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġiġej, li tammar fl-art tikwi fid-deżert, art milħa fejn ħadd ma jammar. Imbirek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra ħdejn l-ilma imħawla, beruqa imxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana. Il-weraq tagħha jibqa' jħaddar, fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma tedix milli tagħmel il-frott. Fuq kollox qalb il-bniedem kollha u mħassra. Min jifhimha? Jien u l-mulej li nifli l-qalb u narbel il-ġewwieni biex nagħti il-kull wieħed skont imġibtu, skont ma jkun jisħoq emilu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq tal-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu, flimkien ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra imħawla ħdejn in-nixxijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jidbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel, flimkien
ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn, flimkien ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-lifjen. L-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru bix-xewqa li jiġba b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilqgħu l-ġrieħi tiegħu, jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abram. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sapruħu fit-tbatijiet ħoroġ fart l-imwiet refa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ lill-Abram b'Lażru fi ħdanu. U għalla leħnu għallu, missier Abram, ikollok nina minni, u ibat li Lażru jbil tarf sebow fl-ilma ħajtaffi l-nixfa li għandi fil-sini, għax qiegħed nħaqar wisq b'dan in-nar. Għallu Abram, ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċivejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru il-ħażin irċivih f'ħajtu. Immissa u hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li inti qiegħed bagħti. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Għallu l-għani mela nitolbok missier ibatu f'dar missieri għax għandi 5 aħwa ħalli jagħmlilkom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Għallu Abram għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Għallu dak le missier Abram, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abram, jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti, anqas jekk ikun xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnaħtfu minn tnubirna. Din il-parabola Ġesu jallimna affarijiet konkreti. L-ewwel nett jażel żewġ protagonisti. Il-fqir jismu Lażru, aħna nafu li għal Ġesu li sem Lażru kien isem għażiż għaliex kien l-isem ta' ħabib kbir tiegħu, Lażru ta' Betanja, li kien hu Marija u Marta. Ġesu meta miet Lażru beka u marde l-qabar tiegħu u reġa' taħ il-ħajja. U meta jaħseb xi ħadd fqir abbandonat minn kulħadd, Ġesu jagħtih isem, jagħtih l-isem ta' għażiż ħabib għażiż tiegħu. L-għani m'għandux isem. Ġesu ma semmihx Erodi pereżempju.
ma semmiex Pilatu, ma tagħtix l-isem. Jibqa' bla isem dan l-għani. U b'xi mod nistgħu nkunu jiena u inti. Għaliex għax l-għani mhux kwistjoni biss kemm għandek flus, imma fejn qiegħda l-qalb tiegħek. It-traġedja ta' dan l-għani li kellu biex jagħmel pranzu tajjeb ħafna kuljum kien li għalkemm forsi kien jikol ikel artab u laħam tari, il-qalb tiegħu xrifet. Il-qalb tiegħu ibbieset għal proxmu. U wara mewtu sab jistennieh dak li jażelu f'ħajtu. Lill-Abram jgħidlu inti ibgħat lil xi ħadd biex forsi lil ħuti iwissihom. U Abram jgħidlu hemm biżżejjed xi jwissihom ibni, m'hemmx għalfejn nibgħat il-Lażru pereżempju biex iwissihom, wara kollox Lażru kien qiegħed hemm mhux biss għal dan l-għani ma anke għal ħutu. U din ħaġa iġġalna naħsbu ħafna b'mod speċjali fil-jiem tar-Randan. Aħna nagħmlu ħafna affarijiet sbieħ fir-Randan li għandhom x'jaqsmu mal-qima tagħna li Ġesu. Tant espressjonijiet sbieħ ta' mħabba ta' devozzjoni li huma marbutin mat-tradizzjoni tagħna. Imma din il-parabola iċċaqalilna ftit il-qalb tagħna jiena kif qiegħed inħares lejn il-proxmu tiegħi. Qiegħed forsi nwebbes qalbi għal xi ħadd. Meta nikolli l-ikel qudiemi jien, naħseb f'min forsi m'għandux. Kemm ħaġa sabiħa li aħna jkollna din il-grazzja li naqsmu ġidna ma' min u fil-bżonn. U din il-ħaġa aħna l-Maltin nagħmluha u nagħmlu tajjeb. U l-mulej qed jippreparana għal mument fejn aħna se nsibu biss dak li nkunu għamilna ma' ħadd ieħor. Għax ngħiduha kif inhi. Jgħid sew l-għaref li jgħid li l-kefen m'għandux bwiet ikefnuk imma ma tieħu xejn miegħek. U taf x'issib fid-dinja l-oħra? Kif tkun ittrattajt lil ħadd ieħor. Dak ikun jistennik. Fid-dawl ta' din il-kelma tal-lew nitolbu biex aħna bil-grazzja ta' Alla li jaf jagħti safa ġdida lil qalb tagħna minn qalb xierfa ikonna qalb ħanina l-ħelwa għal proxmu tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal tant nies li qed jiddedikaw ħajjithom biex jgħinu lil minu fil-bżonn, inkluż fil-Knisja f'Malta u Għawdex. Illum niftakru f'tant ħaddiema fil-qasam ta' dak li aħna nsejħula d-djakonija. Ħafna minnhom qatt ma jkunu fil-headlines tal-medja tagħna. Il-mulej jaf imma l-għajnuna li jagħmlu, lotji ġenerużi li jagħtu u sagrifiċċju li jagħmlu. Il-mulej ibirek lil dawn l-anġli tal-ħnina u tal-imħabba tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna u nisimgħu il-kelma ta' Alla, il-Mosè u l-profeti. Nifmu li din hija kelma ta' mħabba li tixtieq li aħna jkollna destin sabiħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja. Xi jumejn ilu qrajt kumment nixtieq naqsmu magħkom li tant ħasadni ma kontx naf. Imma l-kalkolu ta' dak li qed jiġri fl-Ukrajina hija li kuljum fuq kull naħa imutu 800 soldat
kull jum. Immaġinaw. Daw iż-żgħażagħ, daw l-irġiel mibgħutin għall-qatla. Ejjew nitolbu ħafna. L-ewwel nett għal dawn iż-żgħażagħ, għall-ġenituri tagħhom, għall-qraba tagħhom, għall-maħbubin tagħhom, għal uliedhom. U nitolbu wkoll biex l-kapijiet tad-dinja jagħtihom is-sens. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej anke l-dusija tiegħu l-Papa f'dawn il-ġranet li qegħdin nibdew infakru l-10 anniversarju mill-għażla tiegħu bħala ir-raj spiritwali tagħna f'isem Ġesu. Ejjew nitolbu ħafna għal Papa Franġisku. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna bl-interċessjoni ta' Sittna Marija Addolorata. Ta' tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Bis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek qaddes mulej l-emil tagħna ta' qima. Biex dak li qegħdin nistqarru bit-taħriġ tagħna ta' tjieba f'dan ir-randan jaħalli l-frott ukoll fir-ruħ tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Int tas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih infittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaqruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej. Inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll
Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bledmin kollha l-mafra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana un qudiemek biex nagħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Kwet taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitaqblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtijieti kollha minn kull ħasen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla għamel li dan is-sagrifiċċju li offrejnilek jibqa' jaħdem fina bil-ħidma qaddisa tiegħu u li nwettquh bl-emil it-tajjeb tagħna bi Kristu Sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan nistednukom tingħaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-Rożarju għad-Dusija tiegħu il-Papa u għall-paċi fid-dinja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tal-bawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Nissierna li inti fis-smewwieti tgħaddes ismek tiġi saltnatek, kull li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Bissierna li inti fis-smewwieti tgħaddis ismek tiġi saltnatek, kull li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwieti ta' ismek tiġi saltnatek, ikulli titin kif is-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-ħames misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwieti ta' ismek tiġi saltnatek, ikulli titin kif is-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Slema lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slema lik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnatu li tefa, lilek nitnidu, aħna nibku nolfqu dan għal-wit tal-mu. Emel avukata tagħna dawa l-lejna dawa klajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina għadana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġini Marija. L-opalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewiti ta' desismek tiġi saltnatek. Kulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni Amen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaħal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewgba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġi. Itlob għalina.
Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulejjarna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lina ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema jitfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li lek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi, kun missiera lina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Bartri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Prega. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.